Tislimat ja ilikom, aziz telespettatori tana, appuntamenti ħor għal program Propjeta minn wara il-Kwinti. Grazzi l-Home Owners Association li ta' kuljum waslu dawn il-programmi ġewwa djarkom. Tinsewx ukoll li dawn il-programmi tistgħu issegwhom anke fuq il-Facebook page tal-Home Owners Association kif ukoll anke fuq il-Facebook illi minn ġurnata għall-oħra anke Simon ikun jista' jippostja dawn il-programmi. X'ina kultant ikun qed intella u nara lil nifsi fil-programm Propjeta minn wara l-Kwinti. Tislima Simon. Grazzi tal-ġew. Aħna separati dejjem. Protezzjoni ġveru tal-perspex hija importanti ħafna. Il-miżuri tal-Covid ħafna minnhom ma' sempliċi. Aħsel li dejk, il-bes il-maskra meta inti tkun ħdej in-nies, right? U sempliċi. Aw il-sħana ikun hemm li ħfief tal-żewġ layers, nirrikkomandaw li jużaw maskri reusable biex ma rtux ħin kollu toqgħod tixtri u tar. Miex da sapun, żewġ minuti sapun. Full COVID, the COVID għandu li għaxaxam, joqtu. Allura, inti tista terġa tuża di ma tiġikx spejjes gbar. U tefeta tmur ta' spiss-spiss ġoħwienet, jek tista ta' mexirja kbira u titfall affarijiet fil-freezer, aħjar mill-li tmur kuljum, jew darbtejn kuljum, għax hemmhekk hemm ċans li tlaqgħa xi ħaġa. Simon, il-Home Owners Association tisponsorja dan il-programm. Ix servizzi tagħtu intom bħala homeowners association? Il 90% ta' servizzi nagħtu minn Britanna il-pariri kif għandhom jagħmlu complaint. Għax l-awtoritajiet il-BCA l-OHSA jekk tagħmel complaint bil-miktub, kif suppost, bil-ritratti, bil-video, tispjega, tagħti il-permit number, xi ħaġa jiġri. U x'in iddi xi ħaġa? Ħafna drabi biċċa telefonata, jgħidu isma' qed iddejjaq in-nies hemmhekk jibdik nox mluqgħod immur uqrat jew dak, right? Ġieli nitlu nkellmu l-kuntratturi aħna u tistaġeb, kieku qatt kelli xatt l-offendi bejnietna meta tħallna dar xogħol, qatt kon ħa naqla xi trak demel fid-direzzjoni tiegħu. Jisimgħu kif jagħtu kasek, jistidnuk biex mur fol post biex tispjegalhom. All right? U jiġifieri anke għandna dik il-biċċa xogħol bħala arbitru. Li tagħmel complaint bil-proċedura kif supposti importanti għax pereżempju Building Construction Agency tista' żomm il-garanzija bankarja li l-kuntrattur ikun għamel biex jekk għamellek xi ħsara, all right, ma jtulux lura sakemm ikun hemm iktar inkoraġġament biex jiftiehem miegħek u jagħmel xogħlu. Li l-perit jagħmellek rapport ta' ħsara importanti biex ma jkollox toqgħod tidħol tarbit tal-BCA biex tarek verament sax dak il-rapport. Anki dik ikollok bżonn anki għall-insurance titissiru. Issa għandna l-Malta Developers Association qegħdin jgħidu l ħalsuma għal dak il-report bejn nitna dejjem kien il-każ. Imissa m'għandhomx id-diskrezzjoni x'għad ma jifhem xejn ma rridx inħallasulek, issa rid jitħallas bil-fors. Grazzi ħafna Simon dik l-introduzzjoni u se nieqfu issa r-reklami lura hawnhekk biex naturalment inkomplu bil-kumplement tal-programm tagħna. Propjeta minn wara bonus nitkellmu dwar dak li kien ippubblikat dwar id-deficit, id-deficit ta' pajjiżna illi jidher illi huwa tiela dan skont naturalment stqarrijiet tal-gvern. X'ġar eżattament fid-deficit? Id-deficit minn Jannar ta' Disenna sa Lulju f'sitt xhur tela kważi biljun. 926 miljun. Ir-revenju waqa' b'20 fil-mija. U income tax waqa 206 miljun. Il-żida ta' gvern kienet 14% iktar, tela tal 3 biljuni 158 miljun. U il-recurrent expenditure zid 200 miljun u tela għal 2 biljuni 573 miljun. L-iktar ħaġa li żdiedet kienet taħt programmi u inizjattivi li qed jieħu l-gvern kienet ta' 112 miljun. U il-Social Security State Contributions għal dak il-perjodu mhux żdiedu, naqsu. Naqsu b'sitta u 20 miljon. Il-lemax li qed iħallas il-gvern biex iħallas id-dejn kien ta' 106 miljuni imma niżlet b'żewġ miljun u nofs, jiġib bil-mod il-mod kienet jonqos għax il-gvern kienet ikollu inqas dejn. U spiża kapitali kellu 478. Issa daw kollha figuri
ta' min wieħed iħares li huma huma allarmanti. Hija ċara li aħna resqin lej recession. U l-indicators kollek allura aħna l-appell tagħna l-gvern hija sur gvern issa ebda aħseb. Għax aħna jkun għaddi tal-laqwa żmien. Meta intuqgħod issek ċuċ ferħan toqgħod tgħid laqwa żmien laqwa żmien, inti ma toqgħodx attent. Issa l-indicators qed juru mod ieħor, dan mhux mod politika qed ngħidha, ma issa l-gvern hemm bżonn jaħseb li aħna ddeħlin rej riċessjoni kbira. U rid jibda jaġġixxi b'dak il-mod, pereżempju, il-Ġermana biex iżommu l-istabilità fil-pajjiż qabdu 800 euro. Kull min qiegħed fuq social services u kull min ħallas paga u taxxa ta' fawlu 800 euro fil-kont. Fint? Biex jajta l-inqas għandu dik 800. U m'hemm bżonn ikun hemm disperazzjoni bħal ma rajna dak il-bniedem li mar seraq bot ta' ton ta' żejt u tefgħu ġol ħabs. Fint? Jekk inti jkollok 800 euro tista' tixtrih il-bot ton ta' żejt u tista' tirraġġa' merba' sħabek u jkollok post mikri. Naturalment ħareġu wkoll in-numri dwar il-qat illi kellna matur ix-xahar ta' Lulju anke f'din is-sitwazzjoni tal-COVID-19. Kien ir-rapport? L-ONET daw jgħidu lek seasonally adjusted l-istatistiku jien vera ma nistax għalija. Jiena meta tgħidlek kemm hemm nies qatt, kemm hemm nies impjegat, qed inkun naf il-figura eżatt, mbagħad niddeċidi jien. L-istatistiku fiż jgħodu jaġġasti l-figura, issa l-figura aġġastjata hija 11,195. Jiġifieri hija allarmanti. Aħna kellhom żmien kellna xi 2000. Right, 3000. Edha tiżdied, qed ikun hemm problema. Din COVID qed jieħu l-effett tagħha, ir-restoranti qed ibatu, l-businesses qed ibatu, business tagħna qed ibatu tal-proprjetà. Il-lukandi qed ibatu, turizmu qed ibatu. U daħaj kollu konsegwenzi għalhekk qegħdin ngħidu. Hemm bżonn nibdew naħsbu issa differenti, hemm bżonn naqilbu survival mode, hemm bżonn inkunu inġenwi. U naħsbu f'affarijiet li ma konniex naħsbu għamlu. Waħda minnhom pereżempju l-gvern qabba direzzjoni tajba li di ta' teknoloġija li Malta sir Research and Development Center. Imma l-kirijiet qed ikunu komdi biex min jiġi ma jaħlix nofs il-paga fuq kirja. U l-prezzijiet tal-ikel u daw iridu jinżlu għax fil-pandemija telgħu. Idda ma jistax inti tġib xjentist jew researcher ġo Malta meta ħajkun qar milli qiegħed ġo pajjiżu. U l-Bank Ċentrali fil-fatt ħareġ sarija dwar l-għada ekonomika ta' Malta. X'kienu r-rapport tal-Bank Ċentrali? Qegħdin jgħidu li l-Gross Domestic Product ta' Malta, GDP, ħareġ kien 6.6% fit-2020 li hija xi ħaġa drammatika. Issa Central Bank huwa pjuttost konservattiv, aħna naħsbu li ħajġ kien biktar kważi ħajabess l 10%. Right? U da ħajkollu konsegwenzi. U mbagħad li hija xi ħaġa tajba, qed jgħid li mbagħad fis-sena ta' wara, mbagħad tikber 6.1% u 4.2%. U dan huwa ċar li għandu x'aqsam mal-COVID. Għax il-COVID qegħdin jgħidu ħajdum sena sentejn. Malli għaddu COVID nerġa' morru lura normal. Imma l-unika modell li għandna biex niparagonaw dak jiġi huwa l-Great Depression ta' 1950. Alright? U dak ma rkuperax fi żmien sena. U fir-realtà meta ħsari hija daqsa kbira iddum. Imma jekk ukoll hemm gvern bil-aqal. Alright? U jaħsbu fihom dawn l-affarijiet, Malta hija żgħira u kull m'għandna bżonn wieħed tnejn tlieta opportunitajiet żgħar biex niġu fuq sajna. Tinsiex aħna fil-COVID konna l-aħjar fid-dinja, l-aħjar fid-dinja u fi żmien sebatim inżilna l-ar fid-dinja. Jiġi aħna kapaċi nkunu l-aħjar u kapaċi nkunu l-ar. Nikkonċentraw fuq dak li għandna x'nagħmlu biex nkunu l-aħjar. U bħalissa naturalment huwa l-istaġun tas-sajf u in-nies taħseb il-familji kollha biex jagħmlu mawra fil-gżira ta' Għawdex, il-gżira Għawdexija. Importanti ħafna għal rota ekonomika, veru ta' Għawdex. Però x'inhi s-sitwazzjoni ta' turizmu f'Għawdex? Tanti hija ħażina li ħafna mill-operaturi fis-settur ta' turizmu jgħidu li wara Diċembru ħajfallu. Right? Dal Goes Our Tourism Association. Ma
sa Deċembru bil-flus li għandhom dakum għandek il-pagi għandek ikkiet, mela x'qegħdin ngħidu li daw li qegħdin jibżgħu li mhux deħlin flus li għandhom żomm jidlu, daħ nittakiljawhom. Il-spejjeż tal-impjegati, il-vet, it-taxxi, l-utilities id-dawlu l-ilma u r-restrizzjonijiet. Mela. Għal kull problema m-soluzzjoni. Aħna l-Maltin hemm qed isifer u jiddispjaċini assolutament ma naqbex magħha hija qatt gravi ta' responsabilità li inti tgħix ġo gżira u tmur ġo pajjiż fejhem il-Malt u mbagħad terġa' tiġi lura Malta. Okej? Jekk trid holiday, mur għawdex. Issa x'irru nagħmlu biex nagħmlu għawdex attraenti. Barra minn Malta issa sar irħis. Mela għawdex qed ikun irħis, ma jistax ikun għawdex 10 mil il-bot huwa iktar expensive minn sqallija 70-80 mil il-bot, ma jistax ikunux. Irru jgħodu attenti ta' x'qegħdin niċċaġġaw. Il-gowż u ferri l-iktar ħaġa li tihom fajnhom in-nies. Kienu għamlu xi ħaġa, kien xi nofs prezz jew ma nafx kien, jerġa' jagħmluha. Inti perseb ħadd mur tiekol. U tgħid ħa nitlas għawdex kien hemm dak ir-restrant sabiħ fil-pjazza. U taqbad. U kull ma ġietek ma nafx kemm jiġi karozza hekk jiex 13 euros tiġi kienna 5 euros. Mhux xorta gvernet qed issussidju li gowża u ċene li għandu dritt meta daż minn tal-COVID. Biex inħajru n-nies ma jsifrux u jonfqu flushom ġewda x'għawdex jisbaħ minn Malta. Jgħodu attenti dak id-diżastru l-massakru qegħdin jagħmlu li issa l-krejnit li kellna Malta qegħdin narahom għawdex u kont għaddej minn ġo xi raħal xi tliet ġimgħat erba' ġimgħat ilu ġo għawdex u tella blokk appartamenti u għatta l-Knisja. Daw ma jistgħux jaffordjaw jagħmlu daw it-tip ta' żbaldi għax għawdex hija sabiħa għax sabiħa. Jekk għawdex tiġi bħal paċe fil-nies mhux hemm ħajmorru. U mbagħad hemm bħalissa hemm kriżi. L-employers irdu jażlu, jew iżommu l-impjegati u ma jħallsu xi taxxa l-bolla. Jew inkella jħallsu taxxa tal-bolla jkeċċu nofs l-impjegati dik hija. U ħafna employers qed jieklu minn ġewwa. Qed jabdu riservi u qed jonfru. Issa jista' ikun hemm skemmi speċjali biex iserħu n-nies mit-taxxa l-bolla? Aħna qed ngħidu hemm isfel. Dawk in-nies li qalgħut minn 100, dawk li qgħu 1000 euro. Rajt, għax għedin natu ħafna sussidi fuq. Rajt u per kacċi u 4 miljoni u nofs biex għamilna dawk il-rave parties biex għamilna ġibna l-mart maħħom. Rajt, nistaw nejnu l-employers iżżar, l-IBUs, small business units biex naħfru l-om it-taxxa l-bolla biex jitijom l-om mal-paga unżommu għom fl-impjek, unżommu l-familji stabli. Palma, għeddi għamlu ġermaniz, għeddi għattu t-minmija li kullħat. Merkel di estendita sentejn oħra. Di tal-tantmi, estendita sentejn uħra, għara kemm importanti li għamistfel iżomm il-pagi għaddejn. Minn 100 kull impiegat, kull bdidem li għandu social services, ġol Ġermania, għal sentejn, committed il-gvern. U niqfu għal pawsa ta' reklam. Il-ħsejjes tal-murtali naqsu xi ftit, imma il-ħsejjes tal-kostruzzjoni u tal-inġenni fil-kostruzzjoni muwaqfu għad. Hemmhekk għandek dawk il-gadgets li jistgħu jgħinuna biex insiru nafu il-livell tal-ħoss. Aħna waħda mill-iskopji tal-Homeowners Association hija li meta jsir xi ħaġa ta' konvenjent il-legalità jew ta' periklu għalik li aħna nkunu kapaċi nagħtu rapport tal-livell tekniku u li biżejjed biex min qed jarah want mur għandu. Di ta' telefonata għu ma taħdimx. Tidu tagħmlu e-mail u tispjegawx qed jiġri. Imma tallaċċaw pereżempju video ta' 10 sekondi bil-mobile fejn turu x'qed jiġri. Jekk hemm xi inġenji tieħu ritratti tagħhom biex min qed jara rapport jista' jifhem. U waħda mill-affarijiet li jista' jifhem jekk ħajkun ikun hemm ħoss eċċessiv. Ajruplan kif jagħmel li take-off dak hemm ħaġa jgħidu 110 decibels. Il-ħoss jista' jitkejjel. Issa il-massimo permessibli Malta mill dak li qed nirriċerkaw għax ħafna nies laqas huma ċerti u laqas aħna huwa ta' 80 decibel. Alright? Or min jeċċedi jew jivvaċċina dawk il-livelli ta' storbju, alright? Qed jagħmel xi ħaġa li mhijiex legali. U biex tipprova, illum il-ġurnata xtrajna dawn aħna għandna diversi ditti, makes differenti ditti differenti tipi differenti u jkejlu id-decibels. U inti tista' tieħu video tagħmilhom hekk fejn hemm il-ħoss. Tieħu video tagħhom ta' 10 sekondi fejn min hu qed jisma' l-ħoss minħabba li l-video għandu sound. Imma għandek reading u tista' tara reading ta' iktar minn wieħed ikollok tnejn jew tlieta
per eżempju, li daw qed jaqraw kontemporjament il-ħoss li hemm qed għandek rili. Biex meta jasal ant minn għandu jasal, jgħid il-Marelli 80 decibels, 90 decibels, l-edda mhux aċċettabbli. Imma jekk ikun 2 decibels, 1 decibel, per eżempju, dal-aħħar xi ċempi li hemm pompa fuq il-bejt tal-ġaret qed itih fastidju. Mhux ħajitkejjel ħafna, imma jekk għandek ħajmek, għandek xi ġigger jew xi ħaġa d'aħħar ċempli waħda li għanda skola kindergarten u dawilu maddejn ix-xhur għattaw. Anke bejja sagħtejn erbu' jiena minn għalijek fimsawwa minn li qalt li lill-babies tal-kindergarten ikun hemm ħin fejn jordu. U da se jerek bib magħhom, jiġifieri mhuwiex aċċettabbli. Allura qed ngħidu l-membri tagħna jagħmlu livell għoli ta' rapport li min qed jaraha jista' jieħu deċiżjoni li din hija ħażina u jintervjeni magħhom mhux jerġa' jagħmel l-investigazzjoni hu u jkun hemm il-ġenet u qed nerġa' ngħidlek meta xi ħadd mill-gvern iċempi lek lek hemmhekk jieqaf għax qed tagħti fastidju jifqu. Jiġri il-mekanizmu li nirranġaw jiġi iktar faċi għax ħafna drabi telefonata kull ma tmur fin-nofs mingħand uffiċjal lis-sit jew il-perit. U fuq is-siti tal-kostruzzjoni hemm ħafna barranin li kważi ħadd minnhom ħlif l-Arab jafu jitkellmu bil-Malti. Rajt? U ħafna minnhom ma jafux laqas jitkellmu bl-Ingliż mela kif ħadd tikkomunika magħhom. Tmur tgħidlu, jagħmellek hekk brasu u sekk qed jgħidlek iva mbagħad ma jkun fehem xejn. Għalhekk titkellem dejjem is-sit u l-perit. Sajmin, inti fil-programmi tagħna mhux l-ewwel darba li ikkwotajt u kkumentajt dwar xi kitbiet tal-Professur Alex Torpiano. U dal-aħħar reġa' dar xi kitba oħra tiegħek. Joġobni għax jidħol fil-fond ħafna ta' dak li kommenta. U dal-aħħar kommenta fuq xi ħaġa kien hemm wieħed mill-gbarat tal-Planning Authority u da mar ikla privata waħdu ma' kontrattur biljonarju, darba maġġor estran, darba maġġor asset tiegħu, u da meta sasuh domandi fuqhom, da kollu informazzjoni li qed joħroġ mill-inkjesta ta' Defni. Rajt jgħidu inti x'mod tagħmel miegħu. Qalu le mort tkellimtu hekk tkellimna fuq il-policies u biex qegħdin jgħidu daw qegħdin jibnu iktar solari, jagħmlu pressure bħala lobbyists, għal wara kollox mhux kulħadd jagħmelha di. U Torpjana tgħid wow, żom naqra. Jien qatt ma mort ikla u studentu ġo xi razzett tiegħi naqas naf jekk għandux razzett. Alright? U żgur li l-lobbying, il-business lunches, id-dinners u dal-laqat fis-sigriet meta ma jkollok xi saf tiegħek go a long way biex jiffurmaw id-deċiżjonijiet. Alright? Għajdlhom aħna ma nagħmluhomx dawn l-affarijiet, aħna niktbulek, titolbuna aġenda, niltaqgħu ġieli ndumu x-xhur, nistennaw. Jina ktibt lill-Galdes fuq xi ħsara li għamlu fejn qed jibnu dawk id-djar tas-Siġġiewi. Daħal jiġi x-xita u di għandha d-dar kollha xquq. Kollha xquq, ħin kollu meta jagħmel xita jtidħol ġo għaddi xieħa ta' 76 sena. Għadda ma tagħniex il-meeting. U ġej ix-xita għadha, ġejja xi maltempata kbira milli jidher. Imma daw jistidnuk biex mort ikol għandhom. U jiena għaliex ma ħadux nismagħhom tal-mieba. Wieħed mill-gbarat imur jitkellem għaw wieħed ġo kamra magħlu. Imma aħna nafu x'qed jingħad. Għadda xi envelope, meta jkun hemm daw it-tib tal-laqgħa ikun hemm xi envelope kannella li tibdel l-idejn, għax għalhekk. U barra minn Malta, anke li hu, hemm regoli stretti ħafna fuq il-lobbying, tittikteb. Tittajlu fuq xiex tittikteb. Tiltaqa' magħhom ikun hemm diversi minnhom, wieħed minnhom qed jieħu l-minuti minnaħa, wieħed minnhom mbagħad tiskambjaw il-minuti biex taraw li qegħdin rekord sewwa ta' dak li din tgħidu. Mhux nies jiltaqgħu ġo razzett tal-ieħor, alright, u jitkellmu fuq policy, il-policy fil-meba titkellema ġo meeting regolari. U qed jgħid il-professur Pier qalu le mhijiex l-istess ħaġa għax dal-uffiċjal tal-meba, għal da mhux l-istess wieħed jillobja mod. U wieħed jillobja mod ieħor mhux veru, ma l-NGOs qegħdin jgħidu li meta jiktbu ħafna drabi damu seba' xhur biex ħadu appuntament mal-prim u ġi kollox injorat li qalu ġi le mhijiex l-istess il-lobbying li ngħidu ma jibbilanċjawx ruhom kif fil-ħadd kif fil-fatt qed hemm zbilanċ kbir
fejn l-iżviluppaturi qed jagħtu hom private audiences maqfulin ġo kamra weħedhom mingħajr m'hemm min jassess fuqhom, mingħajr ma m'hemm min qed jieħu l-minuti u qed jgħid li daw il-laqat il-profs li iva jiffurmaw, jinfluwenzaw id-deċiżjonijiet li jieħdu. Hemm wis prossimità ravvaġata, wis familiarity, u bl-Ingliż jgħidlek familiarity breeds contempt. Ġimet inti tkun wis viċin xi ħadd u titqaf is-sigrit u ħadd ma jafx intqal ġol-meeting, m'hemmx minuti laqas biss maġenda, mhux veru li daw iż-żewġ lobbies, hija imxa ilba totalment lejn aħwaħda. U eventualment qed naraw konsegwenzi disastruża ta' dan it-tip ta' policies. Sfortunatament dan l-aħħar kellna wkoll persuna ħaddiem li weġġa fuq il-post tax-xogħol. Simon, niġġara f'tal-pjata u x'hekk xiex. Rutina. Kull darba niġu, naraw xintqal fil-gazzetti u dejjem insibu xi ħadd li weġġa' waqa'. Anzi, dil-ġimgħa ma mitħadd. Ġi count your little blessings. U nerġa' morru lura fej il-National Audit Office meta kienu għamlu studju fuq is-settur ta' kostruzzjoni qalu kull sena ikun hemm 66,000 near miss. Jiġi daġġara xi ħaġa u biżbrix in-nies ma weġġaw 66,000 taf x'qed tgħid. Right? U dan National Audit Office, mux jaqda li għanda xa, di jaqda mamula mill-Kostituzzjoni. U tiġi da, ebħafna kontratturi qed jeħlu multi fuq ċoċajt. Per eżempju, ikun qed itella torba u jkollu dak li njam mal-gallerija. U rridin neħħiħ biex itella torba. Ja, l-inspektor iwaħħallu multa ta' 250 euro. Right? Imma mbagħad xi ħadd li huwa serju ġi neħja temporarjament nmaħlu ilu. U xi ħadd fej weġġa u miet ħaddiem. U mmorru nsibu xi baffarijiet daw xejn allura. Fint? Jiġi l-enforcement qishu dejjem fuq iż-żgħir. Tifuq l-iżvinturat. Simon, kważi kważi għaddinna il-ħin intik minuta biex anke tgħidilna x'wieħed jista' jagħmel biex jidħol membru fil-Homeowners Association u hemm x'vantaġġi kollu bniedem li jkun Aħna qed niġu mifqogħin bit-telefonati, ovvjament jieħu preċedenza il-membri tagħna sewwa. Bnejna ċertu expertise, nafu kies ir-rapporti, għandna rata sussidjata meta nġibu ġeologu, right, joħdilna 60 euro, inħass milli jieħu l xi ħadd ieħor. Għandna nista' ngħinuhom bil-bilkejl tal-istorbju li jsir hemmhekk nista' nkejluhom kif għandhom isiru r-rapporti u dakul ma jridu jagħmlu membri sempliċi. Jibgħatu email hemm il-tabella hemmhekk homeownersmalta@gmail.com u jtuna isimhom l-indirizz l-ID card number l-email u l-mobile. U nibgħatulhom il-kard id-dar hija sempliċi. Għal dawk in-nies anzjani forsi żvantaġġjati li ma jafux jiktbu jew m'għandhomx internet jew dawk kemm hemm iż-żewġ numbers. Hemm il-landline 27418036 jew inkella l-mobile 79446688. Meta ċemplu fuq il-mobile jekk ma nirrispondawx dak il-ħin għax inkunu qegħdin ġo xi meeting jew on-site, inċemplukom iktar tard serħu moħħkom. Grazzi ħafna Simon. Konklużjoni tal-programm tagħna Propjeta minn wara kwinti, grazzi li segwejtuna. Komplu segwu dawn il-programmi li qegħdin ixxandru fuq dan l-istazzjon F Living Channel, grazzi għal Homeowners Association.